Waqt li kienu għaddejjien iċ-ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza fil porti il-Kbir, il-President ta' Malta Mariduis Wisko Lejro Preka id-deskrivit il il-Festa tal-Indipendenza pala l-kulminu ta' avvenimenti storiċi oħra. F'messaċ li l-poplu li għattenda blelu fa' ċelebrazzjonijiet fil-port il-gbir, jaqalet li l-indipendenza kienet xolqa fil-katina li kella tinseċ matu li zminijiet, biex il lum pajizna għamel kizbit importanti uħra bħal-Republika, l-luq tal-bazi militari u wisħu fl-Unjoni Ewropea. Appellata l laqda u s li pajizna jritjiq pa' jahdem biex il-valuri tal l-liberta u ta' demokrazija fl-imkien ma' drittijiet tal-bnidem u imħarsa u jissaxhu. Tkelmetu kol dwar l-irwol ta' Malta fil-qasam internazjonali. Għalegdi l-okkazjoni tal-ħamsin sena mil-kizba storika tal-indipendenza jritjiq moment ta' impen biex inkomplu b'din il-mixja u vokazzjoni li naħdmu b'sakkitna kollha biex inresqu l ġnus fl-imkien ħalli kulħadd isir jossi l-paċi u l-ħajja. Tkellem ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Bożuttil li appella l poplu Malti li jritiħu l-eżempji ta' dawn il jemu u jieqpa' maqut, mhux biss għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet iżda nka U l-politiċi għandhom il ruol importanti biex jimxu flimkien u jkunu ta' eżempju ta' għaqda. Dwar il-kisba tal-indipendenza, Simon Busuttil qal li din temmet triq diffiċli għal Malta u bdiet Malta ġdida li saret stat ġdid.